Hello, mela llum ħankunu qegħdin inkomplu May 2017, okay? Ħankunu qegħdin inkomplu paper 1 ħar darba l-estejna non-calculator fi għandkom 20 minutes, għandkom 20 questions hemmhekk u issa ħankomplu paper 1. Nkunu qed nagħmlu nofs paper 1 f'dan il-video, okay? Mela, for each of the following sequences, write down the next term in the space provided. Different methods give issib next term, pero jekk tinnotaw daw huma l-square numbers 1 times 1, 2 times 2, 3 times 3, 4 times 4, 5 times 5 u 6 times 6 li jiġi 36. Hawnhekk x'qed jiġri minn 8100 around. Alright, forsi taraw għana antipatka biex tiskopru eżatt x'qed jiġri. Okay, li tistgħu tagħmlu biex issibu x'qed jiġri, tistgħu taraw minn hawn hawn minflok, araw il-100 tal 300 qed nagħmel times 3. Ma sinjal li minn hawn hawn naqqast bi 3. Alright, divided by 3. Intom ukoll suppost bħalissa tarfu daw in-numri. Meta għandi 3 to the power of 1 jiġi 3. 3 to the power of 2 jiġi 9. 3 to the power of 3 jiġi 27. Suppost dawk tarfuhom. Allura, qed taraw hemm relationship hemmhekk. Right? So basically li qed nagħmel kull darba hawn qed nagħmel divide by 3. Kull darba qed innaqqas power, jiġifieri divide by 3. Alright? Issa hemmhekk il-100 division by 3 ħajtini 33.3 recurring. Hawnhekk il-1 għal 2, il-2 għal 4, mhix daqshekk diffiċli, alright? Għandek times 2 kull darba, so 32 times 2 li ħajġi 64. The volume of a sphere is given by this equation. Work out the volume when the radius is this one. Mela, substitution, alright? Volume equals 4 pi. Minflok il-radius ħanikteb 2.5 okay, on 3. Tistaw tużaw il-calculator, taħdmu bil-calculator, l-answer se jiġi 65.4498, araw għal-nix nirroundjawa, le, nitkellmu fuq centimeters, so ħanuħoda to 1 decimal place, 65.4 centimeters, cube dash volume. Now work out the radius r of a sphere whose volume is 2000. Mela tiddarba ħanamlu subject of the formula. Ħanuża l-istess formula li għandi hawn. Minflok V għalina l-volume huwa 2000. Okay. Imbagħad ħansibu l-r subject of the formula. So it-3 ħajitla hemm fuq 2000 times 3 u jifdal li 4 pi r cubed biex l-r jibqa' waħdu issa neħles minn 4 pi li qegħdin multiplied my r cubed mela biex neħelsu minnhom irridu nagħmlu division. 2000 times 3 tistgħu tħalluha jekk jew tistgħu taqbdu taħdmuha mill-ewwel. 4 pi u apparti minn hekk qed tfadal li r cubed imma biex neħles minn dak il-cubed l-oppost, alright? Huwa il-cube root, għax il-cube root ħat ikkanċella l-cubed. Mela jekk ħażid cube root hemm, ħanżidu cube root hawn ukoll. U dik ħadd inħadem kollha kif inhi bil-calculator. Mela. Nużaw il-cube root button, nużaw fraction, għandi 2000 għal 3 darbit, okay? Sa nagħmlu 6000 mill-ewwel u isfel għandek 4 times pi isfel. Okay, għandi dak l-answer kollu ma qallix b'kemm irrid nirroundja. Nitkellmu fuq centimeter, so ħanħodha to 1 decimal place. R is 7.8 centimeters. Okay. Mela, next question. Simultaneous equations. Tinsewx, simultaneous equations għandi ġiex equations b'ġiex unknowns u ħassib kemm l-x u kemm il-y. Issa, different methods kif jinħadmu wkoll dan metod li ħankun qed nużajjena. Li nagħmel jien huwa l-ewwel insib jekk hemmx waħda mill-littri li għandha l-istess coefficient. Ġifieri n-numru ta' quddiem l-x eżempju jkun l-istess jew in-numru ta' quddiem il-y jkun l-istess. F'tal każ dan numru huwa l-istess, mela ħankun frankajt biċċa xogħol li rrid noqgħod inġibhom jien l-istess. X'se nagħmel biex neliminhom imma jien dawk irrid inġibhom 0 irridu jinqatgħu. So minus 2 plus il-plus 2 jew minus.
Issa, jekk namlu minus, xiġri għandek minus 2 oħra, tiġi minus 4 biex 0. Il-plus ħadmet hawn. Plus li min jiftakara li in simultaneous, if you have same sign, subtract. This was different, mela add. We add there, we add here, and we add here. Importanti. Tamel l-istess ħaġa fuq kull term, right? 4x plus 5x, 11 plus 16, 27. Okay? X irrit namela subject of the formula biex nsiba. I need to divide by 9 u ħanamlu l-istess ħaġa on both sides, tinsewx to keep it balanced, okay? Ma 27 division by 9. X equals 3, dik l-ewwel waħda. Issa, irridu nsibu litra l-oħra billi namlu substitution ta' dik litra in u għazlu li equation tridu jew fl-ewwel waħda jew fit-tieni waħda. Okay? Għanna mela fl-ewwel waħda. In the first equation. 4. Min flok x ħanitfa' 3. Okay? Subject of the formula biex insibu il-y ma ħanħodha n-naħa l-oħra. Ħalli nevita dik il-minus. Okay? Basically ħanamel plus 2y hawn u plus 2y hawnhekk biex dik inqatat. Okay? Apparti minn hekk fl-istess step nista' naqbatu dal-11 u kol neliminaħ billi nagħmel minus 11 hemm u minus 11 hawn. So hawn ħajkolli 12 u żidna l-minus 11 u 2y mal-naħa l-oħra. Issa, 12 minus 11 huwa 1. Mela 2 times xi tieni y, u y subject of the formula hija 1/2. Okay, dak l-answer wieħed. X is 3, answer ieħor x is 3 u y equals 1/2. U it-testi għawa mara u mhix tajbin naqbdu l-calculator fil-każ ħataġlu. Ara flok x ħanikteb 3. Flok y ħanikteb il-half. U tittiġi 11. Tajjeb, it-testi għal-oħra wkoll. 5 times x u l-x huwa 3. Plus it-2 times il-y li hija 1/2 u suppost tiġini 16. Għammi tajbi. Alright? L-ewwel page. Question 3. Use the given diagram to work out the length of the following distances correct to the nearest centimeter. U għandi right angle triangle. Kif ħataraw question hekk mill-ewwel tirrealizzaw li jew għandek Pythagoras theorem jew trigonometry. Alright, tinsewx Pythagoras theorem nużawha meta għandi 2 given sides of a right angle triangle u rrid insib it-tielet waħda. Alright? F'dan il-każ ħanużaw trigonometry, alright, għax ara għandi angle u għandi side waħda. Ħaj saqsina għal side mela trigonometry. Mela, we need to find AB. So first, label the sides. Dik ta' faċċata ta' 90 degrees ma' hypotenuse m'għandix bżonna la rrid insiba u lanqas nafa. Mela tikbu ħalli ma titħawdux. Faċċata tal-angle hija l-opposite. Dik l-side li tmiss kemm ma' 90 degree u kemm ma' l-angle, is-side li jifdal fil-verità hija l-adjacent. Okay? Għandna 3 trigonometric ratios li huma soħ, kaħ u towa, okay? Dawn il-hints biex niftakru li ma trigonometri ħanuża, right? Li ma trigonometric ratio ħanuża. Fil-kas għandi bżonn ħansib l-opposite u naf l-adjacent, mela l-opposite u l-adjacent ħankun qed niddili għabdija x'għandha O u għandha A, opposite u adjacent. Dik hija tangent. Mela, tangent theta equals opposite on adjacent. Theta tfisser l-angle li 48. L-opposite, alright, li ħansibu aħna AB, side AB, u l-adjacent li hija 3. Subject of the formula biex insibu AB, it-3 minn hemmhekk minn division biex neħilsu minnu rridu nagħmlu times 3 on both sides, okay? So għandi 3 times tangent 48 is equal to AB. Ħanaqbdu calculator, ma għalilniex kemm irridu nirroundjaw.
Correct to the nearest centimeter. Mela, nispjegalkom xi ġifieri. So 3 times tangent 48. Okay, dan huwa l-answer kollu. Issa, aħna qed nitkellmu fuq is-sizes in meters. Okay? Issa 1 meter għandu 100 centimeters. Alright? So basically up to 2 decimal places. Okay? 3.33. Dawk meters, okay? U to the nearest centimeter. Tista' tkun hekk to the nearest centimeter, jew tista' wkoll teqliba in centimeters u tiġi 333 centimeter. Okay? AC, issa ħankun qed insib il-hypotenuse mela issa jew tużaw Pythagoras theorem għax tafu ġiex sides. Jew kieku jien nippreferi ninsa di ma jmurx ikun hemm xi żball f'dik jew l-answer mhux hekk jurid. Alright? So ħallu għadik. Naħdmu bli għandi biss. Alright? Ħanaħdem bit-trimeter li hija adjacent u ħansib il-hypotenuse li faċċata ta' 90 degree. So adjacent u hypotenuse A u H. So f'dal każ ħanuża il-kaħ għax għandha A u H. Kaħ, is-sita kaħ tfisser cosine angle, cosine theta, adjacent fuq hypotenuse isfel. It-theta hija l-angle li f'dal każ huwa 48, l-adjacent hija 3 hypotenuse AC ħansibu aħna. Attenti għas-subject of the formula hawnhekk. Okay? Meta ħansib id-divisor, basically li ħanagħmel dik l-AC ħaditla times. Okay? Jew min jagħmel hekk times AC on both sides biex minn hawnhekk, alright, ma baqgħetx hemm. Okay? Ma sissa da mhix subject of the formula, so li jmiss issa huwa li dan nieħdu in-naħa l-oħra minn times division. Jew kif hawn min jagħmel division by cos 48 on both sides, okay? Biex bekk fadal li AC on one side u 3 divided by cos 48 on the other side. 3 division by cos 48. Dak huwa l-answer. Mela, l-istess ħanamlu 2 decimal places peress the nearest centimeter u aħna nitkellmu fuq meters, imma dik tistgħu tirranġawha wkoll bħala 448 centimeters. Alright? Next question 4. Only party A and party B contested an election. All the people who are eligible to vote in an election are called the electorate. In this election, 10% did not vote. 2% of the electorate cast an invalid vote, okay? Mela, basically kelli 10 u 2 minn 100% li ma kienu jiswew xejn, alright? Għax ma marru xivvotaw jew għax kien invalidu. So fadal 88% tal-voti, alright? Issa party A gained 8% more, okay, than party B. So, mela nibdew b'100%. Minna ħanneħi it-10% li ma marrux jivvotaw. U ħanneħi wkoll it-2% li kienu invalid. Bek fadal li 88%. Okay? X'naf ukoll? Naf li party A kellu 8% aktar. Okay? Party A kellu 8% aktar, ġifieri jekk dak ħanneħi minus 8% minnu. Okay? Ħansib li għandi 80 u dik l-80 ħanaqsama bejn 2. Division by 2. U ħatiġi 40%. Mela dak xi fisser? Dak ifisser li party B, dak li fih l-inqas, ħajkollu 40% imma li ieħor għandu 8% aktar. Li tiġi 48, okay? Mela party B għandu 40% imma party A għalinna kellu 8% aktar, mela 48%. Għax bla żejt. Issa, if 102,384 people voted for party A, what was the total number of people that were
eligible to vote in this election. The total number of people that were eligible to vote mela hawnhekk qed nitkellmu fuq il-100%. Kemm hu l-ammont ta' nies li setgħu marru jivvotaw, mhux kemm marru jivvotaw jew kemm kien hemm voti li huma tajbin u mhux invalidi, kemm setgħu marru jivvotaw mela 100%. So x'nafu? Dal-ammont ivvotaw il-Parti A. Dak l-ammont huwa il-48%. Dal-ammont huwa il-48%. Xogħol hu li nsib il-100, dak il-question mark tagħna. Ħanuża simple proportion. Mela 48% huwa 102,384 people. Il-100% is how much? Dak times dak, so 100 times 102 divided by 48. Okay, calculator, mobile calculator, għandha tiġi 213. Okay, 213,300 people setaw imorru jivvotaw. U dak huwa l-answer. Kien fiha 5 marks din li tissettilja u l-ewwel taraw bħala percentage kemm għandhom parti A u B u mbagħad taħdmu bis-simple proportion to find the original amount, okay? Question 5. U question 5 ħankunu qed naħdmu right scale drawings about sales 40 kilometers due south or from A to B. Mela, at A, at B, sorry, the boat changes direction and travels 35 kilometers on a bearing of 250 degree to C. Li ħanamel jiena, l-ewwel ħanamel rough sketch. Okay, x'għandi jara. About sails 40 kilometers due south from A. Mela beda minn A. Okay, tela south and B. Issa. 40 kilometers due south. Ejat hawnhekk. At B, the boat changes direction and travels 35 kilometers on a bearing of 250 degrees. Tinsewx il-bearing minn fejn jitlaq il-from jipponta l-nord u għanduru clockwise. So għandu 250 degrees, ġivizu xi ħaġa, correct? U 35 kilometers away. Nasib għana iktar, right? Mela. Dak li għan sketchjaw. Għallek draw a scale diagram showing the positions of A, B, and C. And write down the scale used. Okay? Mela, għamdu construction set. La pes issa mux ħanużaw bajro, għalli naħdmu din. Alright? Mela, l-ewwel ħaġa li ħanaraw bħala scale x'jaqbel li nuża. Issa jekk qed nitkellmu fuq 40 km tgħidu li ma nistax nuża kull 10 km 1 cm u jkolli 4 cm iwa tistgħu. Imma għall-ammont ta' spazju li wow, taraw kemm hemm spazju. Jiena personalment naħseb nistgħu nkabbru tikka żgħira. Hopefully qed kollox li tibdewha minn fuq. Mela ħsib tiegħi kien hekk ara li l-40 kilometers nirrappreżentaha b'8 centimeter. Tirrappreżentaw għax b'xi 15 jew hekk għax tinsewx li hawnhekk irid ikolli issa sajd oħra sejra l-hemmhekk. So, ħanuża 40 kilometers ħanirrappreżentaha b'8 centimeter. Okay? So basically kull 1 centimeter huwa divide by 8m divide by 8m mek. Okay, dak ifisser li kull 1 centimeter jiswa 5 kilometers. Okay, u dak huwa l-scale tiegħi. Mela 1 centimeter huwa 5 kilometers. Dak l-scale li ħanużaw. Mela, biex impenġu 35 kilometers, okay, biex impenġu dik, naf li kull 5 kilometers huma 1 centimeter fuq drawing, mela 35 kilometers kemm se impenġhom centimeters minna għalaw, times 7 minna malem l-istess. So 7 centimeters.
Okay? Mela, ħanibdew. Ħanimmarka A. Nibdew minn hawn fuq to be safe, okay? Ħanenżu kemm jista' jkun naraw li niżlin south sew. The 8 centimeter. Hemmhekk ħajjiġi B. Nuża l-lapes bħalissa, sorry, taraw ħitteċċet. Nuża l-lapes tiegħu, right? Mela minn hemmhekk għandi 8 centimeter. Jiena nħobb niktibhom mela dik hija 40 kilometers fil-verità jiena pinġejta 8 centimeters. Hawnhekk huwa l-B, hawnhekk huwa A. Alright? Issa għandi angle ta' 250 degree. Mela, il-protractor mhux ħajtini 250 degree sakemm m'għandkom dak iċ-ċirkus jieħ. So se nagħmel ħansib din l-angle ta' minflok li hija 360 minus 250 li ħatħalli li 110 degrees u ħanpenġi l-110 degrees anti-clockwise. Biex nkun krejajt 250, mela ħanibda minn hawn tinsewx id-dot fuq id-dot tal-B, iż-0 degree eżatt fuq dak il-line u ħanagħmel 110 degrees. Araw il-protractor tagħkom kif jaħdem, alright, jiena 0 huma n-numri tal-qiegħ. 0, 20, 40, 60, 80, 100, ma 110 jiġi hawnhekk. Bejn 100 u 120. Lapes. Issa 35 km ħanpenġi u dik il-35 km ħanamlu għadna 7 cm. U bekk sibna il-location C. Kilometer 7 cm. U markaw kollox anka l-angle. Dik l-angle hemm barra kienet 250 degrees. Okay? Melek għalilna draw a scale diagram to show A, B and C. U għanna kollox għanna A, għanna B u għanna C. Alright? U għalli write the scale u l-scale ktibtu għemmek. Next question. Now use your scale diagram to determine the distance and bearing. Mela kemm id-distance? Okay, u kemm il-bearing għandna ġiex questions fuħda ma attenti. Of C from A. Mela, C from A. Għal C from A ħanaqqat line mela nkejluh biex nsibu d-distanza. Nsib għal A. Issa jkun dvarja tikka tagħkom għax meta tiġi printjata u tinqaleb f'PDF fil-karta bli jinbidel l-scales kont il-printer. Mela ħanaqqadhom u jien hemmhekk fuq tiegħi qed nara 12.4. Imma 12.4 centimeters. Okay, issa ħana ħantu distance actually fil-verità. Mela ħna nafu li 1 centimeter huwa 5 kilometers. Mela 12.4 centimeters kemm hu f'kilometers. So 12.4 times 5. 5 times 12.4. 62 kilometers. So dik id-distanza ta' bejnietom. Il-bearing hawnhekk attenti of C from A mela u qiegħed A u ħajdur biex iħares lejn is-C. Mela ħammur fuq A u la tlaqt from A immaġinaw kieku għandu nord il fuq. Ngħid kieku għandu nord il fuq hemmhekk. Right? U ħajdur iħares lejn C. Issa ħna nduru dejjem clockwise. Dik id-dawra kollha hija iktar minn 180, so dan mhux ħajtini, alright, biżejjed il-protractor, so se nagħmel ħankejjel l-angle l-oħra. Intom tinsewx ħankejjel di l-angle sħiħa jien marka. Bil-lapes. Qed inkejjel di l-angle sħiħa għalli from A u of C u C qiegħed l-hemmhekk ħajħares l-hemm sew minn hawn ħajkun qed idur dik id-dawra kollha. Imma qabel ħankejjel di tawek, alright? Li ħanagħmel dan-line ħanżidu fejnt biex iż-żiro ikun preċis fuqu.
Alright? U l-angle jiena hemm ġietni mela ħnibda not miż-zeros, mela ħanot fuq daw tisfel, 140, kważi 150 tiegħi, isu 148. Okay? Di 148. So jekk dik 148 degrees, kif ħansib dik temmek? 360 għaxen għazzata point minus 148. Mela, 360 minus 148. Tistaw tużaw calculator u koll, right? 212 degrees. U għaraw li l-answer li ġikom jagħmel sens, ok? Eżatt. 212 u dejjem għaraw li qiegħed 3 digit in bearing. Question C. 6, sorry. In the diagram, the height of the poles P and Q are drawn to scale. Another pole is to be erected. Its height is 3/4 of the height of the pole at Q. Use the same scale, okay? Draw this pole at R. Mela hawnhekk fess qed jgħidna li penġihom to scale ħankejlu u ħanużaw il-measurements li tagħna. Issa hawnhekk l-istess blintom tvarjalkom għax skont il-printer meta jipprintja l-karta xi scale ikun għamilha. Ma l-importanti taraw il-metodu l-answer mhux ħajvarja daqshekk. Tiegħi jisu 8.1. U dan is 5.4. Okay? Mela, issa tgħidli il-ħajt ta' pole R li għadu ħajt weħel huwa 3/4 tal-pole Q. Mela 3/4 of pole Q li fuq tiegħi hija 5.4. Okay? Bil-calculator 34.05 centimeter. Tistgħu teħduha bħala 4.1. Peress li qed nitkellmu fuq centimeters, okay? 4.1. Express the height of the pole at Q as a fraction. Mela ħansibu fraction. Mela il-height ta' pole ta' Q as a fraction of the height, mela out of the height of pole P. Mela pole Q fraction out of the height of pole P. Issa Q huwa 5.4. P kejjel nieħdiġa wkoll huwa 8.1. Ċekknuha bil-calculator għal l-calculator meta ħadd tikbuha dik as a fraction. Waħdu ħajċekkinilkom. Dak ġieni eżatt 2/3. Okay, u li da as a fraction mhux as a ratio għax kieku ratio 2:3. Il-Q l-ewwel wieħed u mbagħad il-P kieku ratio u mhux ratio rid u rida bħala fraction. Now, if the pole at Q is 4.5 meter high, work out the height of the pole at P. Ma lissa jekk tridu tistgħu teqilbuha into ratio. Mela nafu li Q is to P għax fuq għandi Q isfel P. Hija 2:3. Nuża dawk li għedna kemm sibna. Il-Q huwa 4.5 meters, il-P ma nafx kemm. Okay? So tamma simple proportion, da times da, division by 2, jara għara intom l-ewel sibu ta' 1 meter billi ta' għamlu, għamna melek kara, ta' 1 meter l-ewel. Ma l-ewel division by 2, u la simple proportion għaw division by 2 u koll. Umbat win 1 meter biex nsib ta' 4.5 times 4.5 u li għamiltaw ħanamlu dinnaħa u koll peress li hija directly proportion. Okay? L-istess ħaġa daqsa kiku għamilna da times da division by dak. L-istess, right? So għara intom x'metodu tippruvaw tippreferu tużaw. U l-answer hemm ġieni 6.75 mela P 6.75 meters. Għad nitkellmu fuq meters ħatta tutu
decimal places. Okay, the question 6. One more question 7. A blend of coffee is made by mixing coffee A with coffee B in the ratio of 3:2. Coffee A costs €12 per kilo and coffee B costs €15 per kilo. Calculate the price of 500 grams of this blend of coffee. 500 grams mhux coffee A u B, il-blend meta mixjajthom. Alright? So it 3:2 f'daqqa. So basically l-ewwel irrid naqsam dak il-500 grams f'dan ir-ratio biex nara kemm kien hemm blend A u kemm kien hemm blend B. Mela A:B huwa 3:2. Okay? Mela nibdew 3 plus 2. Qed juża 5 portions. Okay? Jekk naqbad il-500 grams divided by il-5 portions jifdal li 100. Dak ifisser li qed nimmultiplika di riċetta ta' 3 grams ma' kull 2 grams għal 100 darba. Okay? Ġistaw tagħmlu anka mentally mingħajr ma taħdmu dil-biċċa. Dak ifisser li għandi 300 grams is to 200 grams. 300 minn coffee A u 200 coffee B. Mela, ħanaħdmu l-prezzijiet issa. Coffee A, il-prezz huwa €12 per kilogram. Kilogram ġifieri 1000 grams. Okay? Huwa €12. Mela 300 grams, x'qed nitkellmu fuq A, kemm ħajjiġi? So 300 times 12 on 1000. Okay, 2 times 12, 36 division by 10 li tiġi 3.60. Right? Issa, coffee B qiegħed bil-€15 kull kilo. Mela 1000 grams huwa €15. 200 grams kemm? Mela 200 times 15 divided by 1000. 15 għadar 30 division by 10 li tiġi 3. Okay? Mela 360 coffee A u €3 coffee B. Mela total amount, għaxu għalli calculate the price kemm ġieħ kollox, il-total huwa $360 plus €3 li tiġi 660. U jekk iġġilkom hekk ikolkom ħafna working l-ewwel hemm immarkaw right li dak huwa l-final answer. 660 nefaq kollox biex għamel nofs kilo right minn din il-blend. Issa, I need to calculate the price of 1 kilo of this blend, mela mhux 500 grams biss ħajamel 1 kilo, mela la ħajamel 1 kilo, ħajamel id-doppju għax minn 500 grams biex nagħmel 1 kilo li 1000 grams qed nagħmel kollox id-doppju. Okay? Jiġifieri jekk 500 grams ġietu 660, okay? Issa id-doppju li ħatkun swietu issa mela 1320. Dik kemm ħadd iswieħ lilu, right? Immur li tibiħa at a profit of 20%. Profit ħajamel il-flus plus ġifieri mal-100% mal-1320 ħajżid 20%. Li tiġi 120% of that amount. Mela 120% of 1320 bil-calculator tiġi €15.84. Tinsewx flus żejjem to 2 decimal places. Dak l-answer. Right? So ħdimt kemm ħajġini kilo, kemm ħajswini, ma ħdimt kemm ħambihom biex inkun għamet liħ fil-fatt taraw. Ma kemm liħ ta' €2.64. Mela, question B. M'għandix taqsam ma tal-kofi issa xi ħaġa oħra din. In a primary class, 3/5 of the children are girls. 2/5 of the boys play tennis, but none of the girls play tennis. So what fraction of the children in this class play tennis? Mela, biex naqsmuha biċċa, l-ewwel ħaġa li qalilna huwa li 3/5 are girls. Mela dak xi fisser li jekk 3/5 huma girls, 2/5 huma boys. Għax hekk inkun qaqqadt il-one whole. Mela jekk girls għandi
3/5. Boys għandi 2/5. Xiktar, 2/5 of the boys play tennis, none of the girls play tennis. Mela hekk, none of the girls play tennis, jekk ħan nitkellmu fuq it-tennis. Right? Girls m'hemm xejn, pero boys hemm 2/5 of the boys. Mela 2/5 of the boys. U boys kemm hemm? 2/5 oħra. Alright? Ġbet naħdem 2/5 ta' 2/5. So 2/5 of 2/5, attenti għalik. Okay? 2/5 tal-ammont ta' boys. Mela, ta' mom xej xi ċirkel, mela ta' fuq times ta' fuq, tisfel times tisfel. That is the fraction of the children in this class that play tennis. Għax dal-ammont huwa l-ammont ta' boys that play tennis. That is the amount of boys that play tennis plus the amount of girls. Imma the amount of girls huwa 0, allura dak ħajjiġi the-total amount of people that play tennis, alright? That is the answer. Okay? So, ħaniqfu hemmhekk għallum. Next time ħankunu qed inkomplu question 8 li hija graphs. And question 9 mean mode median, okay? Question 10 li qiegħda fuq volume u fl-aħħar hemm question 11. Alright? So next part ħajkun fiha dawk il-questions. Ikolkom problema tiddejqux tibatu, tistgħu tibatu li fuq meds.galea@gmail.com, tistgħu tħallu kumment fuq il-video jekk tridu jew issibuni fuq Facebook Mathematics Teacher Malta. Grazzi ħafna.